Il-Maġistrat Lenert Caruana astjena milli jisma' l-każ fil-konfront tal-eks deputat Laburista Silvio Grixti u 5 persuni oħrajn wara li waslitlu informazzjoni li għaddejjin proċeduri ulterjuri. Dan hekk kif il-ħamis filgħodu t-tabib Silvio Grixti tressaq il-qorti brabta mal-iskandlu tal-benefiċċji soċjali u kien mistenni li affaċċja akkużi li kien jifforma parti minn grupp kriminali li wettaq frodi li falsifika dokumenti fost akkużi oħra. Huwa tressaq il-qorti flimkien ma' Roger Aġus ta' 45 sena minn Ħalluqa, Emanuel Spanjol ta' 69 sena miż-Żejtun, Dustin Caruana ta' 36 sena minn Ħaltarxin, kif ukoll Luke Saliba ta' 33 sena mill-Imsida. Il-prosekuzzjoni talbet lill-qorti sabiex tissospendi l-liċenzja medika ta' Grixti, iżda wara dak li ġara fis-seduta tal-ħamis filgħodu, il-każ issa se jkollu jinstema' quddiem maġistrat differenti. L-avukati Abigail Caruana Vella u Charmaine Abdilla qed jidhru f'isem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali bil-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Sean Friġġieri, Andy Rotin u Wayne Rodney Borch. L-avukati Jason Azzoppardi u Chris Bussietta qed jidhru għal Roger Aġus, bl-avukat Michael Xriħa qed jirrappreżenta lil Dustin Caruana u Emanuel Spanjol. L-avukati Jose Herrera u Matthew Xwiereb qed jidhru għal Luke Saliba, dan fil-waqt li l-avukat Franco De Bono qed jidher għal Silvio Grixti. Lura f'Settembru kien ġie żvelat kif allegatament huwa kien involut f'rekit ta' mijiet ta' persuni li bdew jirċievu benefiċċji soċjali, benefiċċji li ma kienu qatt intitolati għalihom. Intant l-evidenza uriet li Grixti jipprovdu dokumenti mediċi folots biex għenu lil mijiet ta' persuni b'mod qarriqi. Dawn ġeneralment kienu residenti f'lokalitajiet li huma fortizzi mal-Partit Laburista. Numru ta' persuni stqarrew mal-pulizija li huma ġew riferuti għand Grixti mingħand Ministri Laburisti stess, saħansitra uffiċjali fih dan il-Partit Laburista u għar minn hekk mill-Customer Care tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Kemm l-Uffiċċju tal-Prim Ministru kif ukoll il-Ministri u daw kollha msemmija qed jiġħdu dawn l-allegazzjonijiet, diversi esperti qed jisħu li huwa kważi fuq il-limitu tal-impossibbli li dawn il-mijiet ta' persuni kienu konxi b'dak li qed jagħmel Grixti mingħajr ħadd ma gwidhom għandu. Silvio Grixti kien irreżenja mill-Parlament lura f'Diċembru tal-2021 wara li kien inġabar mill-Pulizija.